L-Aġenzija Governattiva Aquatic Resources Malta nedit sistema li maniġġjar tal-informazzjoni li tintuża r-riċerka fis-settur tas-sajd u l-akwakultura. Is-sistema msejħa Aquatic Information Management System hija l-ewwel waħda tax-xorta f'Malta u tipprovdi lir-riċerkaturi b'ambjent ċentralizzat. Dr. Marja Gatt, il-kap tat-taqsima ta' riċerka fis-sajd, spjegat l-importanza ta' din it-trasformazzjoni diġitali tal-immaniġġjar tad-dejta. Din is-sistema ġiet żviluppata apposta t-tekniċi tagħna biex inżidu l-kwalità tad-dejta tagħna dik li tiġi miġbura minn fuq il-baħar u li tidħol direttament tal fuq din is-sistema. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija, Dr. Frank Fabri, għal li Malta għandha aġenzija b'40 miri ċari u li b'din l-inizjattiva se tkun qed twettaq waħda minnhom. Dik li qegħdin inniedu pjattaforma li timmaniġġja l-informazzjoni li r-riċerkaturi u x-xjentisti jaħdmu biha biex mill-ġbir tad-dejta sal-pubblikazzjoni tar-riċerka tkun waħda ta' kwalità. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġeja Sajd qalet li b'dan il-pass l-Aġenzija qed taqqat id-dejta miġbura mis-sajjieda, l-operaturi tal-akwakultura u x-xjentisti fi pjattaforma waħda. Aħħar mill-aħħar meta inti jkollok id-dejta ċentralizzata tkun tista' tagħmel policies li huma aktar informati. Intqal li s-sistema se tnaqqas iżbalji fi rapportar u duplikazzjoni waqt li ssaħħaħ il-kapaċità li jintlaħqu l-obbligi ta' rapportar nazzjonali u Ewropej.